Survey li sar mill-Malta Today juri li kemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif ukoll il-Partit Nazzjonalista żiedu l-fiduċja fost elettoral Malti. L-appoġġ għall-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech żied b'2% filwaqt l-appoġġ għall-Prim Ministru Robert Abela naqas b'0.3%. Biex bekk issa d-distak bejn iż-żewġ mexxejja naqas b'2% fuq l-isħarriġ illi sar ix-xahar li għadda. Is-survey juri wkoll li l-appoġġ għall-Partit Nazzjonalista żied b'3% biex issa tela għal kważi 30%. Fir-reġjuni ta' Tramuntana u tal-Punent il-Partit Nazzjonalista igawdi vantaġġ fuq il-Partit Laburista. Ir-riżultati ta' dan is-survey juri li l-Partit Nazzjonalista qed ikun ukoll proattiv mill-Oppożizzjoni u jmexxi l quddiem il-bidla li tant imixtieqa f'pajjiżna, għalkemm fadal ħafna aktar xogħol xi jsir fuq diversi livelli. Fir-replika tal-budget il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech wassal il-viżjoni li għandu l-Partit Nazzjonalista għal pajjiżna. Viżjoni b'20 proposta li jinkludu fost l-oħrajn żieda sostanzjali fil-pagi tal-għalliema, karozzi tal-linja li jaħdmu kollha bl-elettriku, fond ta' garanzija biex tixtri l-ewwel dar kif ukoll eżenzjoni sħiħa mill-VAT sa 10,000 euro fuq spejjeż ta' finishing ta' djar. Proposti oħra huma żewġ vapuri ġodda għal Għawdex, sptar ġdid 400 sodda f'Għawdex u tabib tiegħek b'xejn f'darek għall-anzjani tal-fuq minn 60 sena. Jingħata 500 euro voucher liż-żgħażagħ għas-safar filwaqt li jkun hemm aktar ġonna u spazji miftuħa viċin darek. Biex dan isir se jkunu protetti artijiet ODZ biż-żewġ terzi tal-Parlament. Proposti oħra huma li jkun hemm investiment tax-free f'setturi tar-riċerka u innovazzjoni u juni speċjalizzat għar-riċerka ta' due diligence għal notara, accountants u professjonisti oħra. Gvern ġdid nazzjonalista se jara li ssir riforma tal-qbiela mal-gvern u jingħataw 14 miljun euro f'bonuses lil frontliners filwaqt li min jaqla sa 60,000 euro ikun eżentat mill-VAT. Il-familja hija fiċ-ċentru tal-politika tal-Partit Nazzjonalista, għalhekk gvern ġdid nazzjonalista se jara li ngħataw 8 ġimgħat parental leave bi ħlas. Ikun hemm estensjoni tat-tax bracket ta' 25% għal min jaqla sa 80,000 euro u VAT ta' 7% għal beħ kollu fir-ristoranti u servizzi oħrajn tal-lukandi. Se jaraw wkoll li jinqataw il-kuntratti mal-Electrogas u mas-Stewart Healthcare.